hawnhekk qegħdin il-bypass ta' Bikirkara. Jien ħanaqsa minn fuq din iż-zebra crossing, hawnhekk għandna l-bankina. Però ma tistax titla' fuqha għax bħalma qed taraw hija dejqa. Bilkemm tgħaddi dejja rawa. Tara bilkemm qed tgħaddi dejja. Allura jien kelli naqbes biex nimxi issa nkompli miexi sadattant il-bankina da dejqa. Bħalissa mhux ħin ta' trafik, bħalissa l-ħin hawnhekk jisu 8, trafik għadu ma bedix. Għadni miexi, għaw najdu aħna qisu mal 25 metru. Meta nasal għaw mbagħad irrid naqbel dal-berja jien. Hekk waħda, nej. Mbagħad inkompli miexi. Dak mhux periklu. Thank you.